Il-manifest elettorali tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ta' frar tal-1955 imsejjaħ Malta l-ewwel u qabel kollox qal li kien se jpoġġi għażla quddiem in-nazzjon jew l-integration jew jekk din ma tirnexxix is-self-determination. Fl-elezzjoni, il-Partit Laburista kiseb 57% tal-voti. F'Marzu, il-Konferenza Ġenerali konfermat li l-Perit Mintoff bħala mexxej tal-partit. Il-Gvern Malti kien diġà beda ħidma kbira biex iwettaq riformi kbar fil-pajjiż u biex jaħdem għall-integration. Daħħal titjib kbir fil-pensjonijiet tax-xjuħ u f'servizzi soċjali oħra. Irranġa biex fl-iskejjel it-tfal ikunu jistgħu jmorru l-iskola għal ġurnata sħiħa u mhux għal nofs ta' nar kif kien jiġri sa dak iż-żmien. Nieda xogħlijiet ġodda f'bini ta' toroq, djar, skejjel u bjar biex tiżdied il-provvista tal-ilma. Biex jiffinanzja dan ix-xogħol ġdid kollu, il-Gvern Malti qafas fuq il-Gvern Ingliż biex jagħti sussidi kbar lil budget ta' Malta. U kien jgħid li l-Gvern Ingliż kellu l-obbligu li jipprovdihom għax matul is-snin kien sejjes l-ekonomija ta' Malta fuq il-ħtiġijiet tal-bażi navali u traskura l-ħtiġijiet l-oħra tal-pajjiż. Fl-istess żmien, il-Gvern Malti ħadem biex titfassal l-integration. F'nofs l-1955 saret konferenza bejn il-partiti Maltin f'Londra dwar il-futur ta' Malta. Il-Gvern Ingliż imbagħad iddeċida li jwaqqaf ir-Round Table Conference bejn il-partiti Ingliżi sabiex jistudjaw l-integration. Wara li r-Round Table Conference żaret Malta għall-aħħar tas-sena, ħarġet rapport fejn irrakkomandat li jsiru negozjati biex tiddaħħal l-integration. Minkejja li kien qed jinnegozja l-integration, il-Gvern Malti ma warrabx il-kuntatti li kellu ma' mexxejja Arab u mexxejja oħra tat-tielet dinja li kienu qed jissiltu kontra l-kolonjaliżmu. Fost dawn il-ħbieb tal-poplu Malti kien hemm il-President Nasser tal-Eġittu. Bejn l-1956 u l-1958 baqgħu sejrin in-negozjati għall-integration. F'da xogħol kien imdaħħal ħafna il-Gvernatur ta' Malta Sir Robert Laycock li taħt il-Kostituzzjoni ta' dak iż-żmien kien jirrappreżenta lil Gvern Ingliż f'Malta u kellu poteri mifruxa fuq difiża, avjazzjoni ċivili u materji oħra imsejħa riservati. Sa dan it-tant, l-Ingilterra kienet qed tnaqqas bil-kbir in-nefqa tagħha fuq id-difiża mal-Imperu kollu. F'April tal-1957, il-Ministru tad-Difiża Ingliż Duncan Sands ħabbar tnaqqis kbir fil-bażijiet militari u navari Ingliżi mad-dinja kollha. Meta żar Malta f'dak ix-xahar ma rridx jagħti tarif dwar x'kellu mħejji għal Malta. Beda jintqal iżda li l-impjiegi fit-tarzna kienu se jonqsu bil-kbir. Minkejja l-pressjoni li beda jagħmel il-Gvern Malti biex ikun jaf x'iridu l-Ingliżi, dawn baqgħu ma jridux jgħidu eżatt x'se jagħmlu bit-tarzna. Lanqas ma rridu jaqblu mal-Gvern Malti meta dan insista li huma kellhom jiggarantixxu l-impjieg alternattiv għal kull ħaddiem essenzjat mit-tarzna. Meta f'Diċembru tal-1957, bla konsultazzjoni minn qabel kien hemm grupp ta' ħaddiema essenzjati mit-tarzna, il-Gvern Malti, bil-kunsens tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista, għadda mill-Parlament il-Break with Britain Resolution li bija id-deputati Maltin stqarrew li kienu qed jinħallu mill-obbligi tagħhom lejn l-Ingilterra. Il-kwistjoni tat-tarzna avvelenat in-negozjati dwar l-integration. Għamet ukoll kwistjoni oħra meta l-Gvern Ingliż, bla konsultazzjoni ta' xejn, naqqas b'aktar minn £1,000,000 is-sussidji li kienu jagħti lill-budget tal-Gvern Malti. L-aħħar negozjati bejn il-Gvern Ingliż u l-Gvern Malti li saru f'Londra f'Marzu tal-1958 spiċċaw b'nuqqas ta' ftehim totali. Il-Perit Mintoff ippreżenta lill-Parlament Malti bi proposti għall-infiq għas-sena finanzjarja tal-1958-1959 li għalihom ma kienx hemm flus. Qal li malli jispiċċaw il-flus fil-21 ta' April, il-Gvern tiegħu kien se jirreżenja. Imbagħad kien lesti biex jiġġieled elezzjoni fuq l-għajta tal-indipendenza. Matul ix-xahar ta' April bdew isiru dimostrazzjonijiet fil-Belt Valletta mill-ħaddiema b'appoġġ għall-Gvern Malti. Id-dimostrazzjonijiet kienu jitilqu minn quddiem it-teatru imwaqqa,
iduru ma' triq ir-Repubblika, dak iż-żmien triq reali, jinżlu lejn il-Berġa ta' Aragon, dak iż-żmien is-sedja tal-Prim Ministru, u mbagħad jitilgħu minn triq il-Merkanti lejn il-Berġa ta' Kastilja u l-Progress Press. B'kollox saru 6 dimostrazzjonijiet. Il-Gvernatur Laycock, jew b'inizjattiva tiegħu jew għax kien imbuttat mill-Gvern Ingliż jew mill-kapijiet militari Ingliżi f'Malta, ma kienx jaqbel ma' dawk il-femiet dwar kif ġabet ruħha il-Pulizija. L-atteġġament li beda jieħu kien se jkun kruċjali fil-mod kif żviluppat il-kriżi politika aktar tard fix-xahar. Wara li seħħet l-ewwel dimostrazzjoni fil-Belt fis-7 ta' April, Laycock kiteb lill-Prim Ministru biex jgħidu li hemm bżonn li d-dimostrazzjonijiet fil-Belt ikunu projbiti. Bl-iskuża li rrid jiggarantixxi l-ordni pubbliku, Laycock rrid li joħnoq mill-bidu stess tagħhom il-protesti pubbliċi fit-toroq. Waqt li kienu għaddejjin id-dimostrazzjonijiet f'Malta u waqt li wara l-kwinti s-sok tad-disgwid bejn il-Gvern Malti u l-awtoritajiet Ingliżi, ma setax jonqos li f'Londra jkun hemm interess kbir f'dak li kien qiegħed jiġri f'Malta. Ma nafux x'analiżi kien qiegħed jagħmel il-Gvern Ingliż tas-sitwazzjoni għax il-karti uffiċjali Ingliżi tas-sena tal-1958 għadhom sigriti. Bil-kummenti tagħhom iżda x'aktarx li l-gazzetti Ingliżi kienu qegħdin jagħtu turija ta' min fejn kien jonfoħ ir-rieħ. Fil-biċċa kbira tal-każi, il-gazzetti kienu jappoġġjaw lill-gvern tagħhom. The Times ta' Londra qalet li Mintoff kien qiegħed jiddiżappunta lil ħbieb politiċi tiegħu fl-Ingilterra bl-insistenza li żamm anki waqt il-mass meeting laburista tal-ħadd ta' qabel favur indipendenza għal Malta. Ma kien hemm l-ebda appoġġ f'Londra għal talba bħal din waqt li d-dibattitu fil-House of Commons tal-ġimgħa ta' qabel wera kif l-opinjoni Ingliża kienet qiegħda ddur ukoll kontra l-integration. Fis-6 ta' April, ħadd il-għid filgħodu, il-Partit Laburista sejjaħ lil poplu fuq il-fosos tal-Furjana. Fost l-oħrajn tkellmu José Cassar li spjega kif id-delegazzjoni Maltija li kienet telat Londra f'Marzu kienet iddiskutiet il-futur tat-tarsna u l-flus li kellhom jingħataw lil Malta għas-sena ta' wara. Il-Prim Ministru Mintoff qal li ma kienx minnu li bl-integration u mingħajra il-flus kellhom jiġu xorta. Mintoff il-menta kif meta qamet il-kwistjoni tat-tarzna ħafna organizzazzjonijiet kienu għamlu stqarrijiet ta' protesta. Ma meta waslet is-sija tal-prova, dawn waqgħu fil-muta u ma għamlu xejn, anzi għal Mintoff tal-Partit Nazzjonalista kienu nġibdu lura. Il-Gvern Malti għal Mintoff ma kienx se jaċċetta li gvern barrani juża lil Malta skont kif jaqbel lilu, u mbagħad jagħti għajnuna finanzjarja skont kif jaqbel lilu. Il-Gvern Ingliż kellu dmir li jittratta lil Malta isa kienet parti minn pajjiżu. Il-Prim Ministru Mintoff qal li sakemm kien hawn soldat Ingliż wieħed jew baħri f'Malta, il-Gvern Ingliż kellu jżomm l-obbligi tiegħu lejn Malta u ma kellu l-ebda dritt li jissuġġerixxi lil Maltin jemigraw. Mintoff qal li l-Gvern Malti kellu raġunijiet tajba biex jemmen li wara l-1960 kien se jkun hemm qatt u tbatija fil-pajjiż. Mintoff qal li l-Gvern Ingliż messu jasal għal ftehim paċifiku mal-Gvern Malti. Mintoff staqsa lil folla jekk ridux indipendenza. Kien hemm qbil unanimu li Malta ma tibqax aktar kolonja Ingliża. Il-Gvernatur Laycock li issa kien kollu għad-divisa tal-interessi Ingliżi mill-bidunet tipprova jipprojbixxi d-dimostrazzjonijiet fil-Belt. Fit-23 ta' April, il-Pulizija attakkat bl-aktar mod selvaġġ lid-dimostranti fi triq merkanti. Ma li kien marraf bli kien qed jiġri, il-Prim Ministru li kien għadu fil-kariga bħala caretaker ta' ordni biex ma jintużawx l-embubi u biex il-kavallerija tiġi rtirata. L-ordnijiet tiegħu ġew injorati mill-Kummissarju tal-Pulizija De Grey. Il-Prim Ministru tkellem ma' De Grey bit-telefon. Kien hemm diskussjoni sħuna bil-Prim Ministru jitlob spjegazzjoni għall-emil tal-Kummissarju. Fl-aħħar tagħha, Mintoff qal lil De Grey li hu kien għadu l-Prim Ministru u taħt il-Kostituzzjoni De Grey kellu jobdi d-direttivi li jagħtihu. De Grey ma qabilx. Fin-nofs, skontu, kien hemm ukoll is-sigurtà pubblika u kien serv biss tal-Kuruna. Fi kliem ieħor, De Grey kien qiegħed isostni li l-kap tiegħu ma kienx aktar il-Perit Mintoff imma l-Gvernatur.
Il-Prim Ministru seta' jifhem li l-Kummissarju ma kienx qiegħed jitkellem mingħajr ma qabel kellu kuntatt mal-Gvernatur Laycock. Il-Prim Ministru għamel ċara li kien se jneħħih mill-kariga. Fil-21 ta' April 1958 Mintoff irreżenja. F'xandira mir-Rediffusion, Mintoff qal li kien se jibqa' bħala gvern caretaker sakemm isiru l-elezzjonijiet ġodda jew il-Gvernatur isib ħadd ieħor jiggverna minflok. Is-sija tal-prova waslet. Il-poplu Malti li fl-modi tant iġġieled battalji ta' ħadd ieħor issa wasal biex juri lid-dinja jekk veru kibirx u sar nazzjon. Biex ikun irrispettat minn popli oħra, irid juri li hu lest biex il-battalji għad-drittijiet tiegħu jiġġielidhom b'aktar qilla, b'sagrifiċċji akbar u brieda aktar soda milli fl-modi kien iġġieled il-gwerer ta' ħadd ieħor. Quddiem Alla għandna raġun. Issa sta għalina li dan ir-raġun neħduh ukoll mingħand in-nies ta' din id-dinja. Jekk inkunu ġwejjef aħna, jistħuna uliedna u ulid uliedna. Illum waslet is-sija meta kull Malti irid bil-fatti juri li Malta għalina tiġi l-ewwel u qabel kollox. Il-Gvernatur bata l-kap tal-Oppożizzjoni George Borg Oliver biex jara dan kienx lest li jieħu l-Gvern. Imma Borg Oliver kellu minoranza tad-deputati fil-Parlament. Informa lil Laycock li l-partit tiegħu ma kienx lest imexxiju u ried elezzjonijiet malajr kemm jista' jkun. Filgħodu tal-24 ta' April iltaqa' l-kabinett u keċċa lil De Grey mill-kariga. L-aħbar ixxandret fuq ir-Rediffusion, imma l-Gvernatur ċaħat id-deċiżjoni tal-kabinett u żamm lil De Grey f'postu. Wara nofsinhar kien hemm laqgħa twila bejn il-Gvernatur Laycock u l-Kabinett Laburista immexxi mill-Prim Ministru Mintoff. Il-Gvernatur qal li qed jaċċetta r-riżenja tal-Gvern Malti meta l-Ministri insistow li ma kinux lesti jibqgħu responsabbli għal pajjiż jekk il-Gvernatur jibqa' jżomm il-pulizija f'idejh. Laycock ħadd tmexxija tal-Gvern f'idejh u xogħli għall-Parlament. B'dal mod ħafidejh ukoll ix-xandir. Ir-Rediffusion beda joħroġ l-istqarrijiet tal-Palazz tal-Gvernatur u jinjora l-kollox x'kien qed jgħidu l-mexxejja tal-Partit Laburista u tal-General Workers Union. Il-gazzetti tal-istamperija Progress li kienu l-uniċi li joħorġ il-ħaddiema setgħu jieħdu l-aħbarijiet dwar x'kien qed jiġri fil-moviment mill-gazzetta Is-Sebħ.